Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena aktar minn 570 persuna applikaw għal miżura tal-budget tal-pjanċi ħomor li permezz tagħhom is-sidin tal-karozzi ħallsu biss 35% tal-liċenzja tagħhom. Din l-iskema hija parti mill-miżuri tal-budget għal din is-sena illi se jsarfu f'tarġa oħra li twassal għal viżjoni ċara ta' dan il-Gvern favur trasport aktar sostenibbli. Id-Direttur Uffiċjali ta' Transport Malta Pier Montebello spjega li din il-miżura intlaqet tajjeb ħafna fl-ewwel kwart ta' din is-sena, anke fis-sfond li żdied iċ-ċans li wieħed jaħdem mid-dar flok imur fuq il-post tax-xogħol. Bħala skema kienet popolari immens, fil-fatt qegħdin naraw li f'daw l-aħħar l-ewwel ftit xhur tas-sena fil-fatt kien hemm il fuq minn 570 applikazzjoni biex vetturi nqalbulhom il-plates għal dawk ħomor. Permezz ta' din l-iskema s-sidin kollha ta' vetturi liċenzjati jistgħu japplikaw biex il-vetturi tagħhom ikunu liċenzjati għall-użu fit tmiem il-ġimgħa u festi pubbliċi biss u bekk igawdu minn tnaqqis ta' 65% fuq il-ħlas annwali tal-liċenzja ta' triq. Bekk sidin ta' vetturi li jgawdu minn din l-iskema għandu jkollhom il-pjanġi ta' reġistrazzjoni tagħhom mibdula b'oħrajn li jkollhom marka ta' reġistrazzjoni ħamra. Id-Direttur Uffiċjali spjega li dawn il-vetturi li jkollhom il-pjanċi għandhom jibqgħu fil-garaġġ bejn it-tnejn u l-ġimgħa u jinħarġu biss fit tmiem il-ġimgħa u fil-festi pubbliċi. Vetturi jkunu jistgħu jintużaw mill-ġimgħa fis-sitta ta' filgħaxija il qudiem sal-aħħar tal-weekend. Fil-jiem l-oħra jridu jkunu igaraxxjati. Din l-iskema tara wkoll li l-ħlasijiet relatati mal-liċenzja ta' ċirkolazzjoni jitnaqsu b'65%. Pier Montebello spjega illi wieħed jista' japplika għal din il-miżura billi iniżżel il-formularju minn fuq is-sit uffiċjali ta' Transport Malta u jimla id-dettalji neċessarji. Jiġu bija hawnhekk ħallija jew il-qija raħal ġdid fl-uffiċini tagħna ta' Transport Malta tal-Land Transport Directorate, iġibu magħhom il-logbook, il-plates is-suwed biex niftehmu u l-ħlas biex kollhom il-plates ġodda.